Ser. Oh, All right. oh, All right. Right. il-program naqra tuti. Ja, dik bħal. Thank you. Fuq jasra fuq it-tablet ta' Ben fajtu li. Ta' Ben Kamili. Allura kif intom girls? All right. So, jiena affittat fuqek. Tajjeb. Jiena dejjem nista' nkellem u jien. Mela. Jiena dejjem xtaqt illi nibda fil-karriera tal-modeling u nixtieq li jekk għaliex li tippermetti li forsi nesponi li l-nifsi biex nkun modella liha. Skon kif ħat esponi l-lek il-nifsi? Le, xirrit ikollok biex tkun modell? ħanibdew Għastak minn fraħ naqbad nibda. Som, ħanajdlek jien, għaxar kemm inti kona, naħseb li l-iktar ħaġa importanti u t-tifla tijak tal-limna, irrit ikollok ċertu mossi u pozi, ux vera, pala photo model, ħantikom mossa jien, għara ġeja. Ejja. Din hija il-mossa double yellow line, illi aħna l-wordin snuru meta xi ħadd ikun fuq double yellow. Yes. Wow, doġġa bċejfa broset, Iftaħ naqra direttur ara. X'taħseb? Issa, ħanamilkom il-poża meta għandna triq magħluqa, all right? Ara naqra di sexy naqra biex tlesti ruħek. Poppana oħra biex. Fejn? Lura. Shoulders there. Yes. Kemm jien Mux ħazin, Ux vera tixtieq model bħali. Għax inti meta jkun kbir bħali tista' dejjem issib is-sorpriżi, issa għandek treasure hunt. Ara mbagħad tmur fuq xi ħadd bħal da, ir-rqiq. X'tista' ssib mhux xi biċċa asparagus. Nalla denji l-adwan tal-pastizzija, xkiku għax għara għadu All right, jow. Komdu. Komdu, jgħad. Isma, jiena il-modeling xtaqt dejjem namlu. Fiki, għad. Jiena sempju anka l-ġim immur kull-jum Qabel tmur għal-ġim. Inti kellek xi tajb ma' xaħat. Ma tal-washing machine. Qalbi. Mela dik kell il-washing machine. Għadni nixtrija ġdida f'Jamanta. U tfajt il-load, tajjeb. U ma bdiet jisaw iġġamjat, tajjeb. ċempilt il-washing machine, il-technician u ġi. U għalli għax abbejta wis, abbejta l-portieri. Temmen li kull ma tfajt il-għal sitta taħt minn tijaj. Iġġilik mija u sander, ġejk fl-idej. Taċċajtu, jaqbdu mija kalija, jien. Isma, xkont se tgħidin? Tmur il-ġim. Tmur il-ġim? Immur il-ġim kull-jum. Ma nafx għalfej għandek bżon tmur il-ġim. Ek najt jena nagħmel taħin. X'tagħmel? Nidħol. Magna tal-kafe. Nitfala dak il-50 cent u neħu kafe bidħol chocolate mocha. Għalek, għasqa, jasra. Imma ħalli għamil ċajt, missek, jenna taqbaċi tibta sport. Swimming. Dejt swimming? Fej tmur. Ult il-pisċina nazzjonali għamil jump. U nara kulħadd jiġri b'da tsunami! Xejn. U twaqaft. Kelli nieqaf għax ta' biex ingawdijiem. Mhux sew illi l-atleti kollha spiċċaw bla pisċina. Moġek. U issa bad sport fin-natura nieħu kors. Hija xi tagħmel? Horse riding. Miskin Horse riding għax tieħdu gost ħafna. Mort. Iż-żiemer ma nafx kemm jieħu gost. Mort fuq iż-żiemer ħallini għandi nkwiet. Irkibtlu iż-żiemer kien ħellu, bjont. Xiponi naħseb. Kbir mill-gbarnet minn dawk tal-Olanda. U kif bdejna jesu nidraw il-xurċi. Nibki ngħidha. Ma stajċ! Insibu aktar. Imma xħarab jew hekk. Jien nafsan, u għamlek forsi tagħmel appell inti għandek is-saħħa tat-television li jekk raw żimel bjont kbir tal-Olanda. Jismu Iżard. Iżard fil-każ jibbatu email fuq info tagħkom. Info dan sandok. Grazzi sana ma ħankompli għax għandi ronda l-lejla ċaw għalikom. Ċaw żbieħ, kont model kellimni. Ciao. Naħseb għandi li għafaj qiegħed iż-żiemer, ma insomma.